L-ewwel ta' Diċembru, Beatu Charles de Foucauld. Għex bejn l-1858 u l-1916. Charles de Foucauld twieled fi Strasbourg fi Franza u safa ilti meta kellu 6 snin. Nannuh min-naħa ta' ommu li kien raġel qani rabba lilu u lill-oħtu 3 snin iżgħar minnu. Għadda żożitu fix-xalar. Wara li ngaġġa sultat kellhom ikeċċuh minħabba mġiebtu, imma mbagħad reġa' qabad il-kalliera militari u fl-1883 mar fi spedizzjoni fid-deżert tal-Marokk u kiteb deskrizzjoni tajba ħafna ta' dan il-pajjiż li rebħitu medalja tad-deheb mis-Soċjetà Ġeografika Franċiża. Huwa kkonverta għal ħajja reliġjuża fl-1886 meta kellu 28 sena wara li kien mar għal parir għand saċerdot Henry de Houvelin li mbagħad baqa' jgħinu fid-direzzjoni spiritwali. Sentejn wara Charles mar pellegrinaġġ għall-art imqazza. Wara esperjenza bħala trappista fis-Sirja u bħala eremit f'Nażaret huwa kien ordnat saċerdot fis-sena 1901 meta kellu 34 sena. Għex fil-faqar, fil-kontemplazzjoni u fl-umiltà, jagħti xhieda ta' mħabba fraternità fost l-insara, il-Lud u l-Musulmani. Huwa kien jaf tajjeb l-Arbi u l-Ludi. Biex jimit tal-ħajja moħbija ta' Ġesu f'Nażaret, de Foucauld mar jgħix f'Taman Saret fil-qalba tad-deżert ta' Sahara. Kiteb diversi kotba fuq it-Tuareg, membri tal-poplu Berberu tas-Sahara tal-Punent u ċentrali, fosthom ktieb tal-grammatika u dizzjonarju Franċiż Tuareg. Huwa kellu ħsieb iwaqqaf il-fraternità tal-qalb imqazza, magħrufin bħala l-aħwa iż-żgħar ta' Ġesu bl-iskop li jevanġelizzaw it-Tuareg. Din il-ħolma tiegħu saret realtà wara mewtu permezz ta' Dun René Vollenmer u ta' Santa Madeleine Rutin. Charles de Foucauld kien maqtul b'tir fl-ewwel ta' Diċembru tas-sena 1916 waqt li l-verlijiet fost il-Berberi ta' Hogar kien iddikjarat beatu fit-13 ta' Novembru tas-sena 2005. Dan u kliem meħud minn omilija tal-Isqof Pawlu Cremona dwar il-Beatu Charles de Foucauld fit-19 ta' Lulju tas-sena 2013. Meta l-mulej ġie fuq din l-art, seta' ġie bil-kburija biex juri d-divinità tiegħu. Dan kien ikun f'konformità ma' dak li l-bnedmin jaħsbu dwar id-divinità, il-kobor tagħha, l-infinità tagħha. Minflok Sidna Ġesu Kristu għażel ix-xejn, il-faqar u l-umiltà biex jiġi fostna. Ried li aħna nersqu lejh b'mod spiritwali, billi fix-xejn u fl-umiltà permezz tat-tagħlim u s-sinjali tiegħu aħna naraw id-divinità tiegħu. Dan li aħna nsibu fil-Vanġelu ta' Luqa, kapitlu 14 versi minn 8 sa 14, li l-mixja lejn Alla ġiet murija lilna minn Sidna Ġesu Kristu. Il-mixja lejn Alla trid tgħaddi mill-umiltà. Huwa Alla li mbagħad jintervjeni biex jagħtina post fil-ħajja eterna. Barra minn hekk l-imħabba pura billi ma tistenna xejn mill-oħrajn hija kontinwazzjoni ta' din it-tfittxija għal Alla. L-imħabba lejn l-oħrajn għandha takkumpanja t-tfittxija għall-imħabba ta' Alla. L-imħabba tal-Beatu Charles lejn l-oħrajn tirrifletti din l-imħabba. Fir-regola tal-Little Brothers insibu l-appostolat tiegħi għandu jkun l-appostolat tat-tiba. Kieku xi ħadd kellu jistaqsi għaliex jiena manswet u twajjeb, jiena għandi ngħid il għaliex jien il-qaddej ta' xi ħadd li huwa aħjar minni. Il-Beatu Charles kien ħares lejn il-bnedmin kollha fid-dawl tal-fidi tiegħu. Dawn il-versi mill-ktieb tal-Erf ċertament ispirawh tul ħajtu kollha. Iżda int
tħen għal kulħadd għax tista' kollox. Intala għajnejk għad-dnubiet tal-bnedmin biex huma jindmu. Int osit li tħobb kull ma jgħix. Lil kulħadd tagħder għax kollox huwa tiegħek mulej li tħobb il-ħajja. Erf kapitlu 11 versi 23 sa kapitlu 12 vers 2. F'dawn il-versi nistgħu nifhmu aħjar il-mod kif il-Beatu Charles kien iħares lejn bnedmin oħra, kemm jekk kienu ta' razza oħra, kemm ta' reliġjon oħra bħal Musulmani. Irridu niftakru li l-ewwel pass tiegħu lejn il-konverżjoni wasal meta ra Musulmani devoti jitolbu. Fil-perjodu tal-ħajja li l-Beatu Charles de Foucauld għadda f'Nażaret, kien tfittxija ta' din il-kwalità ta' spiritwalità. Huwa jgħid il-mulej tani l-ħila biex insib dak li kont qed infittex, limitazzjoni ta' dik li kienet il-ħajja tal-mulej Ġesu fl-istess Nażaret. Nixtieq ħafna li fl-aħħar mill-aħħar nibda ngħix dik il-ħajja li skoprejt meta kont nimxi f'Nażaret, f'dawk il-modijiet li imxew fuqhom ir-riġlejn tal-mulej li kien mastru daxxa jgħix moħbi u emarġinat. Wara 70 sena ta' spiritwalità li għex mal-patrijiet trappisti mar l-art imqazza biex ifittex li jkun tassew segwaċi ta' Ġesu. Nistgħu ngħidu li l-ħajja tiegħu wara l-konverżjoni tiegħu kienet maqsuma fi 3 stadji. L-ewwel nett mar għand il-patrijiet trappisti fejn skopra l-ispiritwalità li tkun viċin t'Alla. Imbagħad mart l-art imqazza fejn dan għal 4 snin sas-sena 1900. Hawn mod speċjali skopra il-mixja ta' Kristu fuq l-art biex jimitah. Wara li sar saċerdot, fl-1901 mar jgħix ta' eremit, imma fi fratellanza billi fetaħ id-dar tiegħu għal kulħadd. Hawn seta' jgħix il-kliem tal-Vanġelu li fil-bidu biddillu ħajtu. Waqt li kien fl-Arġerija ftit xhur qabel ma miet huwa kiteb: Jiena nemmen li m'hemmx kelma fil-Vanġelu li ħallit impressjoni aktar profonda fija u biddilt li ħajti minn din. Kull ma tagħmlu mal-iżgħar minn dawn tagħmluh lili. Reġa' kiteb: Nixtieq li l-bnedmin kollha li jgħixu hawn jaraw fija lil ħuhom universali. Diġà bdew isejħu din id-dar aħwieġa jew fraternità u dan l-isem jagħtini ferħ kbir. Hawn se nagħmel riflessjoni fuq iż-żmien li l-Beatu Charles għadda f'Nażaret. Imma x'kien Nażaret għal Sidna Ġesu Kristu? Kien post fejn seta' jgħix maqtuħ min-nies f'ħajja moħbija, imma post ukoll fejn tkompliet l-inkarnazzjoni. Għex għal 30 sena fost niesu u sar jafhom sewwa. Il-Beatu Charles kien jaf li l-unika mod kif seta' jiddjaloga ma' bnedmin oħra kien billi jkun jafhom, jitgħallem il-kultura tagħhom, il-lingwa tagħhom. Għalhekk għex magħhom speċjalment fil-postijiet fejn kon ikunu ta' lingwa differenti. Tallem il-lingwa tagħhom u saħansitra ħareġ dizzjonarju tal-lingwa tagħhom. Nażaret kien il-post fejn tkomplit il-konverżjoni tiegħu. Din bdiet permezz ta' reliġjożità tal-Musulmani għax l-ewwel kien mar il-Marokk. Nażaret kien il-post fejn iltaqa' ma' Ġesu Kristu fit-tagħlim tiegħu, fil-Vanġeli, fil-ħajja tiegħu. Għalhekk mar Nażaret biex ikun viċin il-post fejn il-mulej fl-umanità tiegħu kompla jikber fil-grazzja imdawwar bil-familja tiegħu. Għal-Beatu Charles il-familja f'Nażaret kienu il-Klarissi li kienu jipprovdulu il-bżonnijiet tiegħu. Imma f'Nażaret huwa għex il-kliem ta' Sidna Ġesu Kristu li huwa ġie mhux biex ikun moqdi, imma biex jaqdi. U dak li jixtieq ikun l-akbar għandu jiġi l-aħħar. Huwa qala lejxin tiegħu billi ħadem ta' għaddej għall-Klarissi li dejjem nixtieq li nkun tal-aħħar, fl-anqas post biex inkun ċkejken bħalma kien l-imgħallem tiegħi. Il-mulej stenna f'Nażaret sakemm huwa joħroġ ixandar il-kelma. Għal-Beatu Charles Nażaret kien il-post fejn skopra l-vokazzjoni vera tiegħu li jifforma fratellazzjonijiet, fraternitajiet u għaraf li żmien li għadda ma' trappisti, żmien li għadda bħala eremit kienu biss tħejjija għal missjoni aħħarija li l-mulej jridu jwettaq ħalli jifforma fraternitajiet tal-Little Brothers u Little Sisters fil-Knisja kollha.
u hemmhekk skopra l-missjoni għas-saċerdozju. Ma kienx don personali li kien qiegħed ifittex, imma don għall-fraternità biex l-Ewkaristija mqazza tkun dejjem preżenti fil-fraternità. Kien ordnat saċerdot fl-1901, immedjatament mar l-Arġerija u fetaħ l-ewwel fratellanza. Mbagħad fl-1904 mar dawk ta' lingwa differenti fejn għex sal-aħħar ta' ħajtu. Jiena naħseb li l-Beatu Charles de Foucauld ħalla dan il-wirt għall-prosperità u qal li wieħed jista' jgħix Nażaret kullimkien. Il-fraternità tal-Little Brothers u Little Sisters huwa kiteb ir-rule of life tiegħu. Insibu hekk Nażaret għandha titniżżel u għandha tkun preżenti fl-imħabba. Huwa trasforma reliġjon fl-imħabba. Wieħed jista' jgħix Nażaret kullimkien. L-imħabba tikkonsisti mhux fil-li nħossu li aħna nħobbu, imma fil-li nixtiequ li nħobbu. U urina li l-qalb f'kull intrapriża hija l-Ewkaristija u l-adorazzjoni. Huwa ġie maqtul waqt li kien fart ta' lingwa differenti u urina l-urġenza li wieħed jagħmel il-ġid. Xi żmien qabel ma miet huwa kiteb dan li ġej. Ma nistax ngħid li nixtieq il-mewt. Fil-passat kont nixtieqha. Immissa nara li hemm tant ġid li jista' jsir, tant terwieħ mingħajr raj, li aktar minn kull ħaġa oħra nixtieq nagħmel xi ftit ġid. Jeħtieġ li naqraw u nerġgħu naqraw mingħajr tlaqlih il-kelma ta' Alla biex inżommu f'moħħna il-kliem u l-ħsibijiet ta' Ġesu biex nibdew naħsbu, nitkellmu b'mod li nimitaw lil Ġesu. Din li ġejja hija talba tal-Beatu Charles de Foucauld. Missier, fidejk nintelaq jiena, għamel minni dak li jogħġbok, niżik ħajr għal dak kollu li tagħmel bija. Jien lesta l-kollox, nilqa kollox. Għamel biss li r-rieda tiegħek isseħħ fija u fil-ħlejja kollha tiegħek. Ma nixtieq xejn aktar mulej. Fidejk jien nitlaq ruħi, nagħtijielek bl-imħabba kollha ta' qalbi, għax jien inħobbok mulej. U għalhekk inħoss il-ħtieġa li nagħti lil innifsi lilek, li nintelaq fidejk għal kollox u b'kunfidenza bla tarf, għax int missieri. Amen.